Fi żjara lil pazjenti Maltin li qed jirċievu l-kura medika f'Londra, l-Prim Ministru Robert Abela ħabbar li l-Gvern għaddej bit-tħejjijiet sabiex l-ewwel 10 mediċini minn ftit aktar minn 40 għall-kura tal-kanċer jitlu fil-formularju u bekk jingħataw mingħajr ħlas. Fi stqarrija intqal li dan bħala parti minn bidla transitorja li fiha l-Gvern se jieħu fuq l-pis tal-mediċini tal-kanċer minn flok il-Malta Community Chest Fund u bekk il-pazjenti jingħataw l-kura bid-dritt u mhux b'karità. F'Londra flimkien ma' Angel Kuxkiri u Reni Zarafa ta' Puttino Cares, il-Prim Ministru Robert Abela u Martu Lidja Abela tennew l-appoġġ kontinwu li Malta tibqa' tagħti għal kawżi soċjali. Tifhem li għaddejjin minn momenti ta' diffikultà kbira, sfidi li huma kbar, iżda mbagħad tara is-solidarjetà tal-poplu Malti, l-għajnuna li qed jagħti l-Gvern mod ġenerali biex is-sofferenza ta' dawn il-persuni intaffuha kemm nistgħu u mbagħad ukoll nipprovdu s-servizzi kollha li huma meħtieġa biex il-pazjent jista' jiffoka fuq saħħtu fuq il-kura tiegħu, imbagħad l-istat u l-għaqda volontarja jieħdu ħsieb il-bżonnijiet l-oħra kollha tagħhom. Iż-żjara tal-Prim Ministru bdiet fl-Isptar Royal Marsden fejn qatta ħin ma' pazjent Malti li bħalissa qed jingħata trattament hemmhekk. Dr. Abela ltaqa' wkoll mal-kirurgu Malti Matthew Xkembri illi jaħdem fl-Isptar Royal Marsden fejn jispeċjalizza fir-robotika trattament tal-kanċer tal-prostata u jirriċerka dwar l-użu tal-intelligenza artifiċjali sabiex titjieb il-ħajja tal-pazjent fil-vjaġġ tiegħu wara djanjosi. Fisem il-Gvern Malti, il-Prim Ministru ppreżenta wkoll donazzjoni lil Royal Marsden Cancer Charity li se tmur għall-investiment fir-riċerka. Il-Prim Ministru Robert Abela żar ukoll il-proprjetà l-ġdida ta' Puttino Cares fiċ-ċentru ta' Londra fejn qed jinbnew appartamenti għal familji Maltin u Għawċin eqreb ta' fejn il-pazjenti jirċievu trattament mediku. Il-President ta' Puttino Cares Angel Kuxkiri qalet li bis-saħħa ta' din il-binja li issa hemm ukoll permessi biex jitla sular ġdid se jiġu akkomodati ma' 80% tal-pazjenti u qraba li jiġu bżonn akkomodazzjoni waqt li jkunu fl-Ingilterra sabiex jirċievu l-kura. Aħna niftakru sa 20 sen ilu il-pazjenti apparti mid-batija li jkunu għaddejjin mill-kanser, il-familjari tagħhom kienu jkollhom jikru u jsibu akkomodazzjoni u jħallsuha huma. Bis-saħħa tad-donazzjonijiet u grazzi għal poplu Malti Għawċi irnexxielna nixtru 20 appartament li qed nagħtu u noffru b'xejn lil dawn il-pazjenti u l-familjari tagħhom. Angel Kuxkiri qalet li hi xi ħaġa sabiħa li l-pajjiż ikun hemmhekk bris il-familji li jkunu għaddejjin minn perjodu diffiċli ta' mart u spjegat kif il-missjoni ta' Puttino Cares ma tistax tieqaf iżda trid tkompli tissaħħaħ.